Il-ġimgħa tħabbret il-mewt tal-istoriku Malti u ex-dekan tal-Fakultà tal-Arti fl-Università ta' Malta, il-Professur Godfrey Wettinger. Il-Professur Wettinger miet fl-età ta' 85 sena. Waħda mill-akbar kontribuzzjonijiet ta' Wettinger flimkien ma' Patri Mikil Fsadni kienet is-sejba tal-eqdem kitba letterarja bil-Malti il-Kantiljena ta' Petru Kaxaro, dokument li nstab fl-atti notarili fl-1966. L-istoriku Mark Camilleri, kap eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktib, fisser kif tul il-karriera tiegħu Wettinger sab ħafna ostakli. Ġifiri, meta fi żmien l-istorja u l-filosofija fl-Università ta' Malta fi snin 60 kienu użati sempliċement bħala estensjoni tat-talim tal-Knisja u tad-dogma tal-reliġjuża tal-kleru, Wettinger kien qiegħed imur kontra dan il-korrent u kontra dan l-establishment biex jippreżenta l-verità storjografika fi żmien medjevali. Iżda llum storiċi oħra jużaw ix-xogħol tal-professur biex ikomplu jsostnu teoriji tiegħu fosthom li f'pajjiżna ma kinux jgħixu nies għal għexieren ta' snin. Sa jumejn ilu, letteralment sigħat qabel ma miet il-professur Wettinger, Jeremy Jones għadu kemm ta' lecture fl-Università Antika tal-Università ta' Malta, fejn ippreżenta dokument medjevali ġdid illi jerġa' jikkonferma t-teorija ta' Wettinger. Jien m'għandix dubju li minkejja l-fatt li Wettinger għex f'ambjent akademiku ostili lejh, illum il-ġurnata ħanibqgħu nivvendikaw ħas-snin li ġejjin. Wettinger jibqa' magħruf bħala l-istudjuż tal-istorja medjevali f'pajjiżna u wara se jħalli wirt ta' bosta pubblikazzjonijiet. Wettinger l-importanza tiegħu apparti il-xogħol li ħalla warajh li huwa enormi huwa kbir huwa ta' rilevanza u importanza storjografika enormi. Il-place names, l-istudji li għamel fuq l-iskjavi, l-istudju kollu li għamel fuq iż-żmien medjevali, kollha studji kbar ta' ħafna xogħol, ta' snin twal ta' xogħol li huma importanti ħafna l-istorjografija ta' Malta.